Sal-aħħar tas-sena d-dieħla f'kull berġa u ċentru tas-saħħa se jkun hemm fis-seħħ sistema elettronika li permezz tagħha s-servizz mediku lil pazjent ikompli jkun issimplifikat peress li l-aċċess għar-records ta' kull pazjent individwali jkun aktar faċli u mħaffef. Dan stqarru deputat Prim Ministru waqt li inawgura l-Berġa taż-Żejtun b'investiment ta' 60,000 euro mill-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali. Il-Berġa taż-Żejtun se tkun qed toffri servizzi li jestendu lil hinn minn dawk tradizzjonali tat-tabib tal-familja u infermier u se jkunu miftuħa mhux biss għaż-żwieten iżda anke għal residenti f'lokalitajiet ta' madwar iż-Żejtun. Fost dawn hemm tal-fiżjoterapija u l-podjatrija li se jkunu offruti fuq livell komunitarju għall-ewwel darba. Mhux bis-servizz ta' tabib u ta' nurse imma anke servizz ta' physiotherapy, ta' podiatry u ta' speech language pathology. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern spjega li t-testijiet inizjali ta' fiżjoterapija se jsiru ġol-Berġa stess u se jħaffu żmien ta' stennija. Il-Ministru Fern qal is-servizzi li se jkunu provduti minn din il-Berġa qegħdin jixprunaw bidla biex is-servizzi jkomplu jitresqu aktar qrib lejn ir-residenti fil-komunità. Aħna qegħdin nżommu mal-weda tagħna, mal-pjan tagħna illi fuq medda ta' 3 snin niftħu ċentru komunitarju għas-saħħa jew Berġa tas-saħħa ġo kull belt u raħal. Prattikament rid ikollna ċentru bħal da għal kull 5,000 ċittadin ġo Malta għawdex. Minn barra li tiżdied il-kumdità u l-effiċjenza, il-Ministru qal li b'servizz eqreb wieħed ikun jista' jaraf aktar fil-ħin xi ħaġa mhux floka fis-saħħa tal-bniedem. Bħala parti minn pjan fuq medda ta' 3 snin, fil-pajjiż mistenni jkun hawn berġa tas-saħħa għal kull 5,000 ruħ, prattikament berġa f'kull belt u raħal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.